il-Facebook tejjeb il-komunikazzjoni soċjali jew ħada lura, jew inkella da sempliċement huwa żvilupp li għadna ma nistgħux ngħidu jekk hux tajjeb jew ħażin. U xtaqtu ndaħlu lil Toni wkoll f'din diskussjoni. Appuntu, dan illi mistoqsija bħal di, forsi aktar milli nħarsu lejha bħal jekk hux qed jiżdied jew hux qed jonqos, jien naħseb illi qed jitwessa fis-sens illi għandek awmentazzjoni ta' xi ħaġa li ma kienx hemm qabel. Jiġifieri anzi nsemma l-eżempju ta' gruppi bħal Salt illi jistgħu anka potenzjalment jilħqu udjenza kbira illi qabel ma kellhomx. Però biex inkunu realistiċi, jekk inti trid tagħmel promotional drive b'saħħitha ħafna, illi tkollok armata ta' nies illi jorbtu ma' dan li konna qegħdin ngħidu l-ewwel tal-power of networks. Issa in-network jiġu jew billi inti tibnihom fil-verità, ġifieri ma' nies illi għandek relazzjoni li tagħmel sens magħhom. Jew inkella billi inti tixtrihom. Dawn jiġifieri issa hemm modi differenti kif tixtrihom, jiġifieri smajna min jixtri il-kliks kif għandna kemm smajna, imma hemm modi oħra wkoll. Ġifieri il-punt però, il-punt huwa dan illi aktar ma għandek relazzjonijiet illi huma mibnijin fuq xi ħaġa illi hija ta' veru ħalli ngħidu hekk, aktar inti għandek lok fej timraħ. Ġifieri mhux biżżejjed illi inti jkollok l-eluf ta' friends, minn dawk l-eluf ta' friends. Kemm hemm minnhom li vera jinteressu. Però jiena dana kienet li inti għandek xtajt u dak li inti. Dik kienet il-mistoqsija tiegħi. F'soċjetajiet li kull ma jgħaddi qed isiru iktar individwalisti. Allura partikolarment fis-soċjettiv ta' soċjetà li qed tgħix fiha inti l-Ingilterra. U allura hemm element ta' persuni li jiżolaw ruhom, huma iżolati. Permezz tal-Facebook, dal-iżolament ħajkompli jiżdied għax inti tibqa' d-dar flok toħroġ u toqgħod fuq il-Facebook, jew inkella ħajonqos għax inti qed toħloq networks ta' ħbieb li qabel ma kellekx aċċess għalihom. Huwa iva tnej, ġifieri f'ċertu sens, fis-sens illi ejja neħdu jiena ngħix f'żona remota relattivament, jiġifieri fl-Ingilterra qiegħed il-bogħod ftit mhux ħażin pereżempju minn Londra, rari ħafna li jiġu nies iżuruni hawn volja ħafna ħbieb tiegħi spiss jiġu l-Ingilterra anke membri tal-familja u ma jiġux qrib ta' fejn qiegħed jien. Jiġifieri l-iżolament f'dan il-każ għażiltu jien, però bil-maqlub mbagħad allura nuża Facebook u l-internet b'modi oħra każ naħseb jiena ċar ħafna huwa l-mod kif qed nipparteċipa anke f'dan il-programm illejla biex anke jiena mbagħad allura niġi marbut u mlaqqa ma' nies oħra li forsi sa ftit ta' żmien ilu ma kontx niltaqa' magħhom. Jiġifieri dan illi qed nipprova ngħid huwa li mhux jew waħda jew oħra, imma f'dan il-każ huwa it-tnejn iva, jew nkella it-tnejn le, għax tista' tħares lihom lejn il-le wkoll. Fl-istess ħin naħseb jiena illi kieku qiegħed hemmhekk magħkom illejla wara jekk intom tixorbu xi ħaġa flimkien, jiena nixrob xi ħaġa magħkom kieku. Le, ma tħabbilx magħhom illejla permezz tal-Facebook illejla nibatulek dak id-drinks. Ġifieri xorta tkun magħna fl-ispirtu. Ġifieri tista' tibgħat kemm trid minnhom għax ma jaslu lik.